Fil-ġimgħat li ġejjin ser ikun qed jinħareġ il-proċess kontrattwali filwaqt li se ssir applikazzjoni għal fondi Ewropej sabiex fil-Port Ħieles tiġi installata s-sistema tal-elettriku mill-art għal vapuri li jitrakkaw fil-port. L-inġinier Fredrik Azzopardi qal din is-sistema tal-elettriku mill-art magħrufa bħala OPS se tkun it-tieni sistema installata wara dik li se ssir fil-Port il-Kbir. Din se tkun qed tfisser arja aktar nadifa r-residenti ta' Birżebbuġa u l-irħula tal-madwar. Il-vapuri meta jitrakka anke mal-moll ikun jista' jitfi l-magni tiegħu, meta ngħidu jitfi l-magni għandek isek power station żgħira. Power station li qed taħraq il-heavy fuel oil. Hemmhekk titfi daw il-magni u tqabbad mas-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku tal-pajjiż. U allura ifisser anqas tniġġis tal-arja. F'terminal wieħed quddiem wieħed mill-vapuri li huwa mgħammar bis-sistema OPS, il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni tal-Port Ħieles, David Magro, spjega kif studju li sar juri kemm din is-sistema se tkun qed tfisser nirġdid għar-raħal viċin il-port. Comparison li ħareġ dal-istudju, once li jkun hawn l-OPS u jibda jintuża, daħa jissarraf isek light 1900 karozza jiġġeneraw jiċċirkulaw fit-toroq ta' madwar hawnhekk Birżebbuġa. Plus li tkun isek ħawwilt ukoll 130,000 siġra. Is-Sur Magro qal li diġà numru ta' vapuri mamra bl-OPS li jidħlu fil-Port Ħieles fil-waqt li mhux esklus li malli tiġi installata s-sistema jibdew jitrakkaw aktar vapuri li niġsu inqas. 24 vapur li jagħmlu użu mill-Malta Freeport huma mamra jew huma fil-proċess li jiġu attrezzati bil-OPS system. Issa wieħed iqis li daw l-24 vapur hawnhekk ma jagħmlux kol waħda matul is-sena. Il-Ministru responsabbli mill-Port Ħieles, Giulia Farrugia Portelli, li kienet tat istruzzjonijiet biex isir studju dwar is-sistema, qalet kif l-għan prinċipali wara dan il-proġett se jkun li jitnaqsu l-emissjonijiet fl-arja minħabba teknoloġija avvanzata li se tkun qed tiġi użata.